Mela, natu merħba l-telespettatori ta' Smash Television u naddu għal-programm ieħor Motordromu. Kif tafu intom fil-ġimgħa l-oħra aħna bdejna wkoll dawn il-programmi flimkien ma' Mario Farrugia, professur Mario Farrugia huwa lecturer l-Università ta' Malta, ovvjament hemmhekk jgħallem thermodynamics. U xaffariet uħri għandhom xaqsmu power stations u l-air conditions. Power stations, air conditions, għaffariet. Professur, ovvjament, Mario Farrugia. Bax taqbat mi jessa. Le, bax mi għakif. Onorat, ovvjament, ikolli li xaħat bħalek fil-program. Maħnix nitkellmu mal-banana, għad nitkellmu ma' professura, unek li għaf eżattament ċini għajt, ovvjament, fuq dan l-affarijiet. Kellimna fuq Sius, kena program verament interessanti l-ġimgħa l-oħra, u grazzi tal-ispirazzjoni tiegħek, bdejna nitkellmu, sfjorajna, ħanajdu hekk, x'inhu Sius, għax hemm ħafna xtajt fuq Sius. U l-ewwel mistoqsija tiegħi llum, ħad nitkellmu fuq il-piggybacks, piggybacks. Ikun hawn ħafna nies li jsemmu l-piggybacks u l-mistoqsija tqum speċ ta' x'aħjar nagħmel piggyback jew nagħmel programmable l-ISU. Jien nemmen u dejjem kien x'inhu piggyback? U x'inhu l-ISU programmable. Programmable l-aħħar darba skellimna ftit li huwa wieħed li tista' f'dik il-mappa tibni l-values qiegħda jsu bħal ma jgħid tal-liċenzji li għandek il-values biex tkun taf kemm titħallas liċenzja, imma għandek il-values kemm trid titfa' fih u kemm trid tagħmel l-spark advance. Jieħu tipo ta' graf. Jieħu tipo ta' graf il-programmable. Il-piggyback ħafna drabi jkun jekk inti għandek karozza li fiha ECU tal-fabrika u qiegħed taqta' qalbek ħanejdu hekk tibdlu tagħmel wieħed kompletament differenti. Ġieli wkoll ir-raġuni tkun biex l-after treatment, ġifier l-emissions, il-catalytic converter jibqa' jagħmel dak li kien, imma tkun trid tieħu daqsxejn iktar performance mill-karozza. Jeżistu piggybacks, imma il-problema jew ħanejdu hekk il-partikolarità tal-piggybacks hi li huma maħsubin għal ċertu mudell ta' karozza. Ġifier ħafna drabi jekk inti għandek ċertu karozza, tittixxi piggyback għal dik il-karozza biex ikun qisu qiegħed jiċċitja lill-ECU u jtieħ xi value differenti. Pereżempju jgħidlu li hemm ħafna kesħa biex allura l-ieħor l-ECU jaħseb li jista' jitfi iktar fuel għax jaħseb li hemm ħafna iktar density ta' arja. Huwa ċit biex niftehem. Huwa qed jiċċitja lill-ECU tal-fabrika. Ċit tal-logħba. Aw minn jilab dal-lob. Imma mhijiex ċejt fis-sens ta' li ġbi qed tagħmel xi ħaġa ħażina, imma tkun qiegħed timmanipula is-sensor signal. Biex is-sensor signal ma jidħolx kif veru. Imma jiġi manipulat ftit, pereżempju jew it-throttle position, jew il-map sensor, jew il-coolant, issa skont li ma sensor qiegħed timmanipula. Biex l-ISU tal-fabrika. Iġġalu jaħseb li jista' jitfa tikkik tal-fuel jew jista' javvanzi tikkik tal-spark biex bekk iġġib daqsxejn iktar performance. Imma il-problema tal-piggybacks narajn fil-fatt jien qatt ma spiċċajtu żgħid piggyback dejjem jis nibqgħid lura. Għax nemmen li l-effort li nitfa' biex nitgħallem fuq l-ISUs u l-istess ngħid l-istudenti tiegħi might as well nagħmlu effort ġeneriku biex jekk illum qed naħdem fuq Ford u għada qed naħdem fuq Peugeot u għada qed naħdem fuq Skoda, ma tagħmel differenza. Tuża programmable aftermarket. Li ma jagħmel inti mbagħad iktar issir tħobb l-aftermarket ECU għalkemm jien użajt ftit, ma noqgħodx forsi nsemmi d-ditti għax m'għandx nagħmel reklam wieħed jew ieħor. Bdejna ngħidu hemm ditti differenti. Spiċċaj fil-fatt imma tajjeb li ngħid għax naħseb turi wkoll ċertu ammont ta' konfidenza. Aħna fil-fatt ħija u jiena iktar ħija l-electronics u jien ngħidlu x'nixtieq nagħmlu. Fil-fatt aħna ddevelopjajna l-ECU tagħna wkoll li huwa programmable, ma ma ddevelopjajniex wieħed li hu piggyback. Iddevelopjajna wieħed li huwa fully programmable fil-fatt. Tibda ħarnes ġdid. Tibda graf totalment differenti. Ejwa, u ħafna drabi tibda ġvir bħarnes kompletament ġdid, ġvir tibda bil-wiring. Issa, imma is-sensors, jien tal-opinjoni li jkun jaqbillek iż-żomm is-sensors tal-fabrika. Ġvir l-ewwel ECUs li użajt jiena li kienu pjuttost ditti tajbin. Tajjeb u ħażin kien jiġu sensors magħhom ġbi kienu kun programmable ECU. Hija ħaġa importanti semmejna ġimgħa l-oħra wkoll. Is-sensors huma kollox. Is-sensors huma kollox. Dak li jrid jibgħatulu l-informazzjoni. Jekk ħawdulu s-sensors. L-ECU ħajja jispiċċa.
ايوه هاي سبيتشا يتحوتو وما يحد او ما قلت هذا مهازين يو تخصك ديزلوس بلي كنت عملت جفرا هفنا دراب متى كنا البروبليم از يكونوا جيل السنسرز جيل تكون شي سنسر بارتيكولاري يكون سنسر ويهد بارتيكولاري لو يفهم مش الحين كله يت يخدم طيب per esempio jek ħan nispjegaw probabbilment l-iktar li jaqbel inkomplu nitkellmu llum fuq il-kran kull-kram. Iju sa ħan nitkellem fuq il-kran kull-kram u sprockets. U l-sprockets. Problema fil-fatt kbira. L-sprockets laħħa. Mela ħalli għas-sensors għalissa. Jgħidu sprockets u snin ta' sprockets, x'differenza tagħmel? Kemm ikollok snin? Tagħmellek xi differenza da? Tagħmellek differenza u tagħmel differenza wkoll possibilment kbira. Ġifieri dik l-għażla hija wkoll l-għażla. Jista' jkun ikbar jew iżgħar. Jista' jkun ikbar jew iżgħar, ġifieri pereżempju din hija sprocket li nkunu għamilna fil-fatt. Dak l-sprocket. Aħna din l-sprocket tista' twaħħalha fil-fatt fejn trid jekk tkun għamilt inti bħal miegħdin, ikun jaqbillek li twaħħalha quddiem tal-krank, ġifieri quddiem il-fumble. Ġifieri dim għall-krank taħel biex. Għalmin ma jafx. Għalmin ma jafx. U ħafna drabi sensors li jkun hemm ħares liha ngħidulu li hu il-crank sensor. Għax huwa mqabbad mal-crank. Imma kemm il-darba jkunu jiġifieri qed jaraw jew is-snien. Qed jagħmel inti fuq xi specs ta' xi ħaġa għamilt jiġifieri. Li fil-fatt inkun jiġifieri bdaq xi ħsieb specs ta' deċidej li ġifieri bdiet minn pjanċa u tajjeb li ngħidha diha xiena jiena nixtieq li l-messaġġ li nkun qed ngħaddi b'dawn il-ftit programmi ikun. Li wieħed ma jaqtax qalbu mill-li sius li jara kemm huma fil-fatt doable u mhumiex xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ġifieri l-sprocket fil-fatt biftit ħsieb hekk tista' ġifieri l-sprocket għamilniha aħna jiena u hija ġifieri fil-fatt id-dar fuq pillar drill xejn ta' barra minn hawn. Ġifieri kull ma titti ttaqqab u mbagħad taqta' daw rajt daw tajnihom b'torn biex jiġu iktar puliti, imma għamilna toqob ġifieri mhux fuq milling machine li fil-fatt magħmula bi pillar drill u torn. Imma fil-fatt fija, forsi jider iktar ikk anke bil-background abjad tabli tal-bord, jider li fija snin nieqsin. U din mhijiex xi ħaġa ta' barra minn hawn li jkun hemm l-sprockets u fil-fatt bis-snien nieqsin għax kemm il-darba nisimgħu pereżempju din. Is-snien nieqsin ikunu għax u forsi tista' tella wkoll anke mbagħad mill-PowerPoint presentation għax ikun hemm. Is-snien nieqsin iġagħlu lil siegħu jinduna li nbidlet xi ħaġa. Għax fil-li għandek sekwenza l-ħin kollu għaddeja ta' snin. U fil-li ġew il-missing teeth. U allura li siju jkun jista' jinduna li reġa' ġej tobdet center ieħor. Ġifi, dina biex nilaba ta' ignorant u ma nafx xejn. L-sprocket kif jaħdem? L-sprocket tkun qed iddur. Għandu sensor. L-sprocket tkun qed iddur. Kif rajna l-ġimgħa l-oħra fuq il-motur li għamilt jiena biex nimmimikja. Dak il-motur kien developed biex waqt li qed niddevelopjaw li siju. Ma noqgħdux bil-forsi rridu ndawru l-magna u nikrankjaw il-magna, nkunu qegħdin nittestjaw li siju. Imma nsiba komda ħafna nużaw ħafna d-development u nużaw anke biex nispjega. Iġifieri fil-fatt is-sensor ikun qed jara l-sprocket id-dur, li allura qed jara l-krank id-dur. Ok, ikun qiegħed ċi daw l-modifier. Tista' taqbad tagħmlu xejn ta' barra minn hawn. Biex. Iġifieri qiegħdu b'għajnejk, ma fija xejn ta'. Le u biex ikun qed jara. Le, sewwa. U jkun qed ħafna drabi jkun qed iħoss il-ħadid. Iġifieri diska tkun tal-ħadid. Tkun ferris materja. Alright, ok. Iġifieri jkun qed jara il-magnetic field timbidel. U fuq l-oscilloscope tkun qed tara trace. Għax hu s-sensor. Hekk jaħdem is-sensor. Is-sensor huwa fil-fatt indaktar. U s-sensor jekk taqbad sensor normalment, jekk taqbad pereżempju staple. Imma jekk taqbad turna vit anke żgħiru tqiegħdu mat-tib, tinduna li fil-fatt qisu iżomma, staple iżomma żgur u t-turna vit jaħbad ħajer fuq sewwa. Issa dik hija daqsxejn problema għax jekk ukien hemm il-ħmieġ, jekk ukien hemm jiġifieri l-iron filings, ħajtella lilhom u dik hija problema pjuttost normali. Tas-sensors. Għalhekk qed iżommhom minn daf. Għalhekk qed iżommhom minn daf. Issa jiġifieri meta inti qed tagħmel magna antika, għall-argument jekk kellek magna pereżempju bħalma għamilna ħana pinto antika, uqlibniha fuel injection jew magna oħra antika, CVH li ma kellix. Sprocket u għamilnilha, sprocket u għamilniha bl-iktar mod konvenjenti hekk, qabadna waħħalniha quddiem. Tittoqgħod daqsxejn sipeċ ta' attent li jaf jekk post li ħajaqbad il-ħmieġ. Imma mal-banda l-oħra ġifieri kienu jeżisti anke magni li kellhom is-sensor ġol krank ġifieri ħdej between il-begins u xorta kienu jiġbru l-ajlim filings. Għax hemmhekk jaqaf tiet ukoll frar. Fil-fatt biex wieħed jifhem meta ġieli inti taqla tab ta' żejt.
Jekun fih kalamita. Jekun fih kalamita, ġili kun fija biċċita. Eżatt, jess daw kjaf imorru ma s-sensor. Da kjaf imorru ma s-sensor. U jek jġri, jek tija problema, x mintix xatara mal-ajr. Eżatt. Ġili waqt li qed toħorġu. U ġili waqt li qed toħorġu s-sensor, inti ma jġukx ma s-sensor, jibqaw lek mal. Jibqaw lek hemm. Ġili mhux bil-fors ħadd induna mill-ewwel. Eżatt. Ġili u dawn is-snien imma ġili jkunu wkoll fuq il-flywheel. Ġili mhux bil-fors. Ikunu qoddim, jekk ħa tagħmilhom inti is-sprocket probabbilment ikun jaqblek tagħmilha qoddim. Jekk il-magna ġa fiha is-snien mal-flywheel, probabbilment jaqblek mhux mal-flywheel ta' mhux qed ngħidha snin tal-istarter. Snin li ġieli jkun hemm embossed fil-casting jew inkella nkemmiljati. Biex jekk ikunu ħarġu hekk. X'vien tal-opinjoni fejn qed ngħid il-piggybacks ma jaqbillekx toqgħod. Tidħol fid-dettall ta' kull magna tinduna x'inhu l-aħjar piggyback għalija, aħjar taħdem bi-programmability u ħalli li tgħallimt tgħallimtu għal kull magna. Imma mhux l-istess għas-sensors, ġifieri jiena nemmen li l-aħjar tuża sensors li ħarġu ma' dik il-magna. U kont se nsemmi. Jekk ma jkollix sensors inti titħolqhom. Titħolqhom inti. Imma jekk kienu hemm, pereżempju l-coolant sensor ilu jeżisti mal-magna minn tista' tgħid dejjem. Biex imur fid-dashboard u jrik tik indikazzjoni jekk il-magna saħniċ jew le. Allura jkun u pereżempju fl-antik jekk qed ngħidu ġa semmejt il-magna pintu għall-argument kien ikun qabel it-termostat. Allura waqt li t-termostatu ma fetaħx. U jkun ġa qed jissensja il-magna saħniċ jew le. U inti tista' tibda tnaqqas il-fuel b'dik li għall-coolant temperature compensation. Waqt li l-magna qed tisħun. Jekk inti ħa tispiċċa għax hekk minn għalik jew għax li siju bil-fors qed jimponilek li tuża sensor ieħor u da l-imbierek sensor li ġik ma li siju inkluż fil-prezz għall-argument ma jiffiti għalekx fil-kamin li għandek, ħa tkun lek problema x'ħa tispiċċa tagħmlu fuq il-pipe. U allura ma jindunax li l-magna qed tisħon għax irid jistenna t-termostat jiftaħ. Issa tgħidli ma stax naqla t-termostat mhux hekk, imma aħjar jekk li għall-argument. Termostat mhux dejjem idea li taqla għax imma il-magna. Ħafna drabja racing ikun jaqbilek li taqla u naħseb. Iva racing. Imma jekk inti biħsibek dil-magna, ġifieri qed tagħmilha mhux biss racing imma biħsibek tużata kuljum ukoll. Ikun jaqbilek li tħallih it-termostat għax tiġi ftaħħa qabel fil-fatt. U allura ġifieri tajjeb jien tal-opinjoni li s-sensors tal-fabrika l-ewwel net iridu napprezzaw u dal-messaġġ li ħaniprova ngħaddi li s-sensors dejjem jaqgħu fil-kategoriji u ġifieri forsi s-size ikun differenti, imma l-metodoloġija tagħhom tkun dejjem l-istess. Għalhekk jekk tifhimhom fimthom għal kull magna tista' tgħid. Mhux hekk. Ġifieri jekk qed ngħidu fuq il-krank u l-kamax. Dajs kollha jaħdmu fuq l-istess binari. L-istess prinċipju. L-istess prinċipju. Ġifieri huma qed jaraw is-snien u huma daqsxejn kalamita u jindunaw bil-magnetic field kif qed tinbidel. Dik hi l-ikbar ħaġa, l-iktar ħaġa importanti li wieħed japprezza fuq il-kam u l-krank sensor. Tkellimna ħafna fuq kemm u krank. Ħankompletika fuqhom għax naħseb hemm tik tiktarx ngħid fuqhom. Fuq l-isprockets. Fuq l-isprockets. U anke wkoll x'aħna tkellimna l-iktar fuq il-krank. Imma u teħaddi bieħ. Mela konna qegħdin ngħidu li hemm sprockets u number of teeth u fil-fatt ma ħaqċetlek kollox. In-number of teeth huwa importanti iktar ma jkollok snin, iktar għandek resolution. Iġvi jekk ikollok 64 teeth għall-argument, id-dawra tont qed taqsam f'inqas intervals. Iġvir li siju ħajkollu informazzjoni iktar riċenti ħanejdu hekk. Imma l-problema tkun. Li għaf ikollu informazzjoni zetu t-tiħwis x'jagħmel. Iġifieri jekk ikollok ħafna snin qabli li siju li xajt inti ma jilaħħaqx ma dik il-kwantità ta' snin. Iġifieri jekk il-magna tkun qed taqgħod ħafna, ġifieri magni tal-Honda pereżempju li jaqdu 12,000, 15,000 ikun fihom 12-il sinna imma neqsin tlieta. Imma il-kobor x'differenza hemm fihom dawk? Il-kobor di għax taqgħod ħafna lura bil-fors naħseb kellhom iżhom mhux żgħir anke fuq mutur. U di biex nagħmlu aħna iktar faċli li tkifet lek dejjem minn fuq pillar drill, eħfef nagħmilha ikbar. U fuq magna li ma tantx taqgħod 4,000 forsi 5, ġifieri mhix problema li nkabbar liner xi ħanidu. Ġifieri is-snien kemm ikun hemm nieqes ħajju rik gap ikbar. Issa l fejn taqta' kultant tlieta bħalma fiha di u kultant taqta' waħda. Id-differenza tkun u diskoprejni aħna ġviru wara ħafna kultant inkwiet, imma jiena ekket niprofa nagħmel innaqqas l-inkwiet in-nies u ngħidulhom dak li hu ovvju għali għallum naqbadu ngħaddi ħax għal xejn. Jiġifieri jekk taqt iktar snin, normalment ittejjeb is-sitwazzjoni li meta l-battri taqa' u l-magna anke tismagħha sejra u tislowja waqt il-compression,
jekk ikollok waħda biss sinna nieqsa, li siegħu kultant jibda jaħseb li hemm sinna nieqsa waqt il-compression stroke, għax tkun slowjat imma minħabba l-battery. Mhux għax fil-fatt hemm il-missing teeth. Mario, qed jagħmlu l-sinjal ħassot ma tkun qed tieħu pjaċir il-ħin it-tit. Baqna ħames minuti minn din il- Minn dis-sezzjoni, ma lejn ġrun naqlu l-kamm u l-kran. Naqlu l-kamm u l-kran kellu. Ġifieri, allura l-importanza tal-missing teeth hija biex li siegħu ikollu żgur differenza bejn li meta snin jislowjaw bejn għax hemm il-compression stroke. All right. U meta veru hemm is-snien nieqsin, għalhekk kultant nispiċċaw irdu naqtgħu tlieta minn tnax, ġifieri naqtgħu one fourth ta' snin. Tħalli disa' biss. Imma ġifieri jkollok bżonna mhux inkell tispiċċa. Jekk għandek il-battri feroċi ta tistarti għalhekk il-magna. U jekk għandek il-battri ħarira jiena li siegħu jibda jara ħafna missing teeth u tispiċċa taħseb li għandek bżonn xi battri indumunjata, ma fil-fatt ma tkunx dik is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni tkun li tagħmlu iktar differenza bejn meta hemm veru snin u meta m'hemm snin. Issa ejja mmorru mela lej il-kamm u l-krank, ħalli nagħlqu dan l-argument illum. Il-kamm, il-krank huwa l-iktar ħaġa importanti għax bih li siegħu hija fejn qed iddur il-magna. Imma jekk inti biħsiebek tagħmel il-magna full sequential il-kelma tissejjaħ, jiġifieri l-injectors jaħdmu wieħed wieħed mhux tnejn tnejnijiet. U anke l-spark plugs biħsiebek tagħmilhom coil għal kull wieħed jew coil-on plug jew coil għad-dirittura kull wieħed mhux jiġifieri double-ended. Jew wasted spark ngħidulu. Bil-forsi kollok bżonn il-kam sensor. Għax inkellam il-krank biss ma tkunx taf in-number one għall-argument u wiex number one firing jew number one overlap. Alla jkollok bżonn bil-fors il-kam sensor. Issa jekk għandek il-kam sensor, tajjeb li tiffejż jaħdaq xejn bis-sens. Għax il-kam u l-krank u mill-PowerPoint tella daqsxejn il-curves appropri. Il-crank sensor fil-fatt l-informazzjoni tiegħu mhijiex il-peak tal-voltage imma zero crossing. Dif mhijiex daqshekk ovvja. Jiġifieri l-iktar ħaġa importanti fis-signal mhijiex l-amplitude tal-voltage imma fil-fatt meta jaqsam iż-zero. Dik hija l-iktar moment tajjeb u determinanti għax ikun il-moment meta l-sensor huwa eżatt bid-dritt is-sinna. Hemmhekk jaqleb il-polarity u jitla' minn pożittiv jaqa' negattiv. Allura jkun jagħmel sens li inti jekk ħadd tpoġġi s-sensors inti tpoġġi s-sensor tal-kam f'gap tal-krank biex l-sensor tal-kam qatt ma jiġi eżatt fl-istess moment li jiġi s-sensor tal-krank. Għax li siegħu tittimmaġina ħisu bniedem. Li siegħu tittimmaġina ħisek inti. Jiena bħalissa qed nitkellem miegħek u aħjar ma jkollix l-istudenti jisaqsuni wkoll sewwa biex għax inkella nitfixkel. Wisu imma mbagħad meta nkun fil-klassi u m'għandix ngħidlek. Ma jimpurtax. Allura l-aħjar is-sensors ikunu għandhom il-ħin appropizju tagħhom. U allura ma tagħmilx ma tiffejżjax il-kam sensor eżatt is-snin. Jippuntaw fl-istess ħin. Ħalli ma jitħawġ għax inkella jaf jinbidlu pereżempju ċ-ċinga tal-timing jaf tiġġebbed ftit jew hekk u darba taraħ qabel u darba taraħ wara mbagħad jibda jgħidlek jew għandu snin żejda jew għandu snin nieqsa. Ma tkunx tista' eħe. Mario, rridu nagħmlu roundup tal-lezzjoni tal-lum, lezzjonijiet li qed nagħmlu f'kull programm, ovvjament l-ewwel 20 minuta, nagħlqu il-programm tagħna llum, ovvjament. Mela, aħna llum tkellimna. Naħseb nistgħu ngħidu li għalaqna il-kamm u l-krank sensor u nibdew niddiskutu l-varjetà l-oħra tas-sensors fi programm ieħor. Fi programm ieħor il-varjetà tas-sensors. Tas-sensors għax hemm sensors huma tant huma importanti. Tant huma importanti u m'hemmx xi ħafna minnhom, jiġifieri ngħadduhom imma nippruvaw napprezzaw kemm huma dejjem donnu jaqgħu fil-kategoriji bħalma qed ngħid li jishom dejjem l-istess minn magna l-oħra. Mario Farrugia, professur u lecturer l-Università ta' Malta, ovvjament jerġgħek humana programm ieħor. U neġan nibdew nitkellmu u nkomplu nitkellmu fuq dawn is-sensors u l-varjetà ta' sensors. Grazzi Mario. Grazzi ħafna.